Pajjiżna kiseb riżultati mill-iżjed pożittivi f'fatt ta' setturi soċjali bħala parti minn miri għall-iżvilupp sostenibbli infassla mill-ġnus Magħquda. Dan jinkludi titjieb għal familji li huma mċaħda minn affarijiet li għall-maġġoranza huma meqjusa bħala neċessitajiet bażiċi. Ir-rapport maħruġ mill-Kummissjoni Ewropea u mill-Eurostat juri li fl-2013 kien hawn 10% tal-popolazzjoni faqar estrem. 5 snin wara l-persentaġġ niżel għal 3%. Din id-differenza tikkwantifika għal titjib fil-ħajja ta' madwar 25,000 u 28,000 persuna li sa 7 snin ilu kienu qed jgħixu f'sitwazzjoni ferm qar milli jinsabu fiha llum. Aspett ieħor fir-rapport juri tnaqqis fil-persentaġġ tal-popolazzjoni li m'għandix riżorsi biex iżżomm id-dar sħuna fix-xhur kesħin minn 25% 7 snin ilu niżel għal 8% matul l-2018. Dan ifisser titjib fil-ħajja ta' madwar 60,000 persuna. Dan fil-waqt li n-numru ta' dawk f'sitwazzjoni ta' ċaħda materjali severa naqas minn 8.5% fl-2015 għal 2.7% fl-2017. Ir-rata ta' ċaħda materjali severa għal familja tipika Maltija ta' żewġ ġenituri b'tifel jew tifla waħda kwart ta' dik fil-bqija tal-Unjoni Ewropea. Fil-waqt li r-rata naqset bin-nofs għal pensjonanti bejn l-2015 u l-2017. L-istess ġara fir-rata osservata fost it-tfal u żgħażagħ. Mal-Gazzetta Kulħadd il-Ministru għall-Familja, Drittijiet tat-Tfal u Solidarjetà Soċjali Michael Falzon spjega kif dan il-Gvern jinċentiva l-bżolija filwaqt li jinkoraġġixxi aktar nies jidħlu fid-dinja tax-xogħol għax huwa b'hekk li nibnu ekonomija b'saħħitha li tkun kapaċi toħloq miżuri soċjali li jgħinu lil dawk l-aktar fil-bżonn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.